Għatmiem l-ebda pjan fiss dwar il-futur tat-tarbija Karla li issa tinsab taħt il-protezzjoni ta' servizzi soċjali. Bitama tkun li xi ħadd mill-qraba tagħha jagħmel kuntatt mal-awtoritajiet. Dan ikkonfermatu Ivon Mallija, direttur tal-Aġenzija Appoġġ, f'kumment lil dan l-istazzjon ftit aktar minn 24 siegħa wara li t-tarbija ta' ftit sigħat instabet ġo basket tax-xiri mis-sorijiet tal-Ursolini. Mallija spjegat x'jiġri f'każ li xi ħadd mill-qraba jikkuntattja l-awtoritajiet. Kunu jridu jsiru l-proċessi u l-investigazzjonijiet neċessarji u verifikazzjoni li dik il-persuna hija attwalment il-ġenitur ta' din it-tarbija. Min-naħa tas servizzi soċjali, ovvjament imbagħad jibda proċess ta' assessment biex aħna niddeterminaw se jkun il-futur ta' din it-tarbija. Jekk hemmx possibilità li tiġi reintegrata mal-familja tagħha jew jekk dik mhijiex possibbli x'alternattivi jeżistu biex nagħtu futur sikur lil din it-tarbija. F'każ li l-kuntatt mal-awtoritajiet ma jsirx, Mallija spjegat li tkun trid tittieħed deċiżjoni dwar fejn se tibda tgħix din it-tarbija. B'mod immedjat it-tarbija ġa qiegħda biex ngħidlek fidejn l-istat ġifieri ġa ttieħdu proċessi biex f'dan il-perjodu it-tarbija qiegħda f'kura u kustodja tal-Ministru responsabbli mill-familja biex ikunu jistgħu jittieħdu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn għan-nom ta' din it-tarbija. Ovvjament id-deċiżjonijiet iridu jimxu pari passu għall-inkjesta li qiegħda ssir jekk ma jitfaċċa ħadd biex ngħidlek. Ovvjament aħna nkunu fid-dmir li nassiguraw l-interessi ta' din it-tifla partikolari u nipplejsjaw nsibula futur ma' familja li tkun tista' tkun il-familja tagħha. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Sister Antonja, soru ta' 79 sena li kienet l-ewwel persuna li sabet lit-tarbija. ċempel il-bib u ftaħt l-antiporta u nara basket mal-art fejn il-kanċell. Dak il-ħin bejn tajt forsi tqil ħalli ma jindux u għajat il-helper tiġi u ħmaret u ħadet uj. U xejn daħle bit-tajja sib tarbija. Bil-bike fuq tikbi. Ma stajt nindubita f'ħadd dak il-ħin ħadd ma kien għaddej u la karozza ma kien wiefa x'imkien għansodi ħallu karozza jew qudiemna jew naħa. Sista Judith Busuttil li tmexxi il-kunvent fir-Rabat fissret kif it-tarbija kienet tranquilla ħafna. Jiena kont fuq u għajtuli u meta nżilt sibt il-postman hawn u l-helper tagħna. Għattilhom x'ġara, għat li hawn baby. Mbagħad ftaħt il-basket jien u rajt li kien baby u missejtu għax ma kienx qed jiċċaqla qed ma tmurx alla ħares qatt tkun mejta. U għattilhom ċemplu l-pulizija u l-pulizija mbagħad għajjatli u għalli żgur li baby qedlu nispera li għandna esperjenza ta' babies u għalli orrajt ġejjin qedlu però jien il-baby ħana ħorġu mill-basket. Għalli orrajt ħriġtu u għadbi ħawek u ġibna xalliħor biex għazwirna iktar għax kien daqsxejn musħum biżżejjed u mbagħad ġew il-pulizija u ċempilna t-tabib. Fortunatament, it-tarbija tinstab f'kundizzjoni ta' saħħa tajba. Sissa r-riżulta li l-baby u b'saħħtu tajjeb qed jixrob għax aħna nċemplu kuljum biex naraw kif inhi. Qiegħda tikol u torqod tranquilla b'saħħitha. Intant jidher li l-pulizija qatt m'għandha l-ebda indikazzjoni dwar min huma l-ġenituri jew il-persuni li poġġew lit-tarbija Karla fuq l-adba tal-Istitut tal-Ursolini f'Tal-Virtu. Dan minkejja li għal dawn l-aħħar sigħat il-pulizija rat il-filmati miġbura mill-kameras li huma installati quddiem l-Istitut tal-Ursolini. Informazzjoni li għandu dan l-istazzjon tindika li l-pulizija għadha qed issib diffikultà biex tidentifika il-number plate tal-karozza li minna ħarġet il-persuna li poġġiet lit-tarbija wara l-bib tal-istitut. L-appell tal-pulizija u li kull min għandu x'informazzjoni dwar il-każ jikkuntattja anke jekk b'mod anonimu lill-pulizija fl-eqreb assa jew billi jċempel fuq in-numru 119. F'dan l-istadju iħsieb imur ukoll lejn l-omm tat-tarbija. Il-mami tagħha miskina min jaf min xi xini għaddejja. Għamlet salvat it-tarbija. Is-sitwazzjoni tagħha ħadd ma jista' jiġġudika. Daniela Bartolo, Annet News.